ċentru ta' eċċellenza ġdid fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana li se joffri servizzi speċjalizzati fil-kura tal-għajnejn fosthom visti tal-għajnejn u kif ukoll screening tal-glaukoma. Iċ-ċentru se joffri servizzi ta' livell internazzjonali biex il-pazjent Malti jkollu servizz ta' kura primarja eċċellenti. Kien inawgurat ċentru ta' eċċellenza ġdid fiċ-ċentru tas-saħħa fil-Furjana li se joffri servizzi speċjalizzati fil-kura tal-għajnejn fosthom screening tal-glaukoma. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fern, semma kif matul dawn l-aħħar 4 snin ingħatat spinta lis-servizzi tas-saħħa fil-komunità. Qed tkun qed toffri servizzi ta' oftalmoloġija, ġifieri tal-għajnejn, fejn ikollna l-speċjalisti hawnhekk ikollna n-nurses li huma speċjalizzati f'dan il-qasam, kunu nistgħu nofru screening għall-glaukoma, għall-martiritat mad-diabete, kif ukoll nofru pariri u nofru anke servizz ta' refractory surgery, ġifieri fejn wieħed ikollu anke jkollu bżonn ċarijiet pereżempju, u dan ukollu biex inkunu qegħdin nagħtu servizzi żjed fil-pront u biex il-pazjenti tagħna. Il-Ministru Fern qal li dan iċ-ċentru huwa mamar bl-aqwa teknoloġija u se jwassal biex jonqos il-piż fuq il-kura li tingħata mill-isptar Mater Dei. Qal li minn din is-sena il-Gvern b'kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali qed jagħti tarif u pariri dwar ħajja aħjar. Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja Rosanne Camilleri spjegat li fi żmien li ġej se jkun qed jitqassam fuljett bl-informazzjoni dwar il-kura tal-għajnejn. Barra minn hekk se jkun hawn ukoll kampanja edukattiva għaddejja minn hawnhekk fuq wieħed kif għandu jieħu ħsieb għajnejh u se jiġi ukoll spjegat fid-dettall għaliex għandu bżonn wieħed jagħmel din it-tip ta' kura. Dr. Camilleri qalet li dan is-servizz tal-oftalmoloġija se jkun aċċessibbli għal kulħadd madwar Malta u Għawdex. Pazjent se jċempel hawnhekk se jiġi mistoqsi min-nies professjonali numru ta' mistoqsijiet fejn imbagħad skont ir-risposti li wieħed ikun qed jingħata jiġi iċċanniljat fejn għandu imur ġo daċ-ċentru stess għall-kura li għandu bżonn dejjem rigward l-għajnejn. Il-kap eżekuttiv temmettejt li se jinxtara apparat li jkun jista' jinġar minn berġa għal oħra biex dawk li ma jkunux jistgħu jiġu jinqdew f'dawn iċ-ċentri jinqdew xorta waħda. Din aħbar oħra jinsaw sbon.